Numru ta' studenti mill-iskola primarja ta' Birżebbuġa esploraw it-tema tal-valuri tal-imħabba u tal-empatija lejn ta' madwarna permezz ta' inizjattivi brabta mal-maratona tal-ġbir ta' fondi Bris il-Missjo li hija l-Aġenzija tal-Missjoni tal-Knisja Kattolika f'Malta. F'din l-iskola l-istudenti tal-5 sena libsu flokkijiet ikkuluriti bil-ħsieb li jippromovu id-diversità kif spjegaw huma stess. Jien libes l-ahmar biex nirrappreżenta l-Amerika. Jien libsa il-blu biex nirrappreżenta l-oċeanu. Jien libes flok isfar biex nirrappreżenta l-kontinent tal-Asja. L-għaliema tagħhom Rachel Galja spjegat kif nibtet l-idea tal-flokkijiet tat-tfal. Jiena flimkien mal-LSC xtaqna li nixtru flok l-tfal tal-klassi tagħna. Fil-fatt tażlu l-kulur huma li fil-fatt kuluri differenti li juri li aħna kol differenti, tfal differenti. L-istess klassi ħasbet ukoll li tifforma l-kelma hope, tama, fil-ground tal-iskola biex bl-inizjattiva tagħhom ikomplu joffru t-tama lil tfal il-bot minnhom. David Spiteri, għallim tar-raba sena, qal li fl-iskola kien hemm inizjattiva oħra tal-għalliema. It-tfal bdew iġibu donazzjonijiet żgħar u jimmarkaw fuq kartellun biex jaraw kemm se jinxtraw kotba bid-donazzjonijiet tagħhom. Spiteri jitkellem dwar il-ħsieb wara dan. Kospjegajnilhom li jekk ma jkunux jafu l-iskola ma jistgħux la jaħdmu la jibqgħu fil-faqar. Allura t-tfal kuljum kienu jġibu xi flus u jimmarkaw il-kodba. Il-kap tal-iskola Jean-Pierre Mikallef innota li l-iskola tilqa' fiha numru ta' tfal mhux Maltin u allura l-istudenti u l-istaff jgħixu d-diversità ta' kuljum bit-tagħlim tal-valur tal-imħabba. Dejjem nagħlmuhom il-valur tal-imħabba, sal-valur tal-imħabba tista' tkun forom differenti. Aħna l-iskola tagħna ta' Birżebbuġa inħeġġu tfal li jaħsbu f'kulħadd, mhux fihom infushom. Biss mill-liema reliġjon, mill-liema pajjiż, mill-liema kultura, mill-liema twemmin irrispettivament. Ngħixuha kuljum dil-ħajja aħna. Preżenti għal din l-inizjattiva fl-iskola kien hemm ukoll uffiċjal tal-Aġenzija tal-Knisja il-Missjo li laqgħet bi pjaċir l-inizjattiva tal-iskola u fakrithom li huma wkoll jistgħu jagħmlu differenza. Xtaqgħu jġibu tama lil tfal oħra fid-dinja li għandhom bżonna. Bid-donazzjoni tagħhom jistgħu jibdlu ħajja ta' xi ħadd li ma jafux. Fl-aħħar tal-attività l-istudenti għaddew il-messaġġ tagħhom għall-maratona tal-ġbir ta' fondi Bris il-Missjo li se tixxandar nhar is-Sibt li ġej fuq l-istazzjonijiet televiżivi kollha inkluż One. Aħna xortina tajba li jistgħu mmorru l-iskola u nitalmu, imma hemm tfal li għal xi mod jew ieħor ma jistgħux imorru l-iskola, allura lil dawn it-tfal irdu nofrulhom it-tama. Kull meta nibsu dan il-flok li tawna it-teacher l-LSC infakru l-ħaddieħor make a child smile. Aħna tfal irridu ngħinu l-tfal oħra. Aħna u intom nistgħu ngħinu fil-missju billi nieħdu sem fil-maratona li ħassi dan il-weekend.